Taslima u munġeħ taras, ġili bil-bajda mdawra, jkolli għabtit nħabbat xi scooter ma xi windscreen. Inti daqqata tiġi f'posta. Ġili provide. Namel jumping jacks u taqas għaltu. L-scooters. Toħroġ mill-bib tad-dar ġili. Għagrazza ta' ħajti kienet diġà komplikata meta kien noħroġ bit-tifla bil-prem u insib Munsell Zibel kienet ġa komplikata. Ma sax nimmaġna issa li kieku kelli l-istess esperjenza ma wkoll f'nofs ta' triq issib xi żewġ scooters jaqbdu jitilquhom fejn Madonna jridu. Ħanibda minn hawn. Da hemm xi regola fuq l-scooters tipo fejn tista' titilqu l-scooter? Mela. L-scooters jien għandha ċara. Minix kontrihom. Laqas jien bħala dea, huma dea tajba. Speċjalment scooters personalizzati. Diba biex ma jaħsbux dak l-għandhom ġimma rajt anzjan, scooter personali tiegħu, ammirajtu għaddej bil-backpack jew xtajdlu ma daru. Jien ma nistax. Nara dak l-kwantità kbira ta' scooters, da sajf intefaw fis-suq xi 900 oħra. Jekk tidħol biex tikri scooter, taslima il-lassi kemm għallex is-sindku għalla bil-bajt kemm zera siġar, hekk tajt. Ma kollha scooters. Taslima miksija bl-scooters. Ekku. Miksija. Jiena fil-Kunsill ħadna deċiżjoni fejn tibna l-Transport Malta fejn nitolbu li l-scooters jitneħħom minn fuq promenade. Ġiet ir-risposta? Ma sawx jitneħħu. Għax biex jitneħħu tinbidel il-liġi u dik li kollha. Tinbidel il-liġi. Mhux għalhekk qegħdin hemm daw. Issa. Daw leġislaturi dak xogħolok. Mela. Le ma jistax nagħmilha jiena. Le mhux inti. Le dak xogħolok bħala leġislatur. Pereżempju jgħiduli, għamel bajlo. Jien nagħmel applikazzjoni għal bajlo. Imma l-bajlo mhux il-Kunsill jagħmilha, il-bajlo titmur qudiem il-kabinett. Hekk jien qed nitlob xi ħaġa transport mod qed nagħmel u l-Ministru ma jridx. Mhux seffer maħħilek il-bajlo? Mhux seffer maħħilek? Bħal aħna kellna bajlo fuq il-kiosk tal-kemm ix-xatt. Inti tinżel ix-xatt? Ta' spiss. Indunajx hemm xi naqra differenza? Il-ticket booths għadhom hemm. Imma l-A-frames ma dawx hemm. Konna jna 7 snin naħdmu fuq għadik. U bat għamilna emenda għax kien hemm naqra żball kienet ticket booth every 50 meters. Ma fuq l-scooters. Fuq l-scooters. Le, fuq l-scooters. Tejja, tibża xejja. Fuq l-scooters, mela. Aħna għamilna jien stess ma' segretarju dorna postijiet fejn nagħmlu designated areas biex jipparkjaw. Ħafna minnhom fuq promenade. Issa, jien tlabt li tnaħħom fuq promenade. Għandi naqra kif taqbad tajt. Dilemma, fis-sen, mela jien tlab biex naħħom fuq promenade. Jekk jien nagħmel il-kaxxi fejn jipparkjaw. Ir-residenzi jgħid is-sindku bla bajt. Għamillom il-kaxxi. Imma għazek ikun għam il-kaxxi sekemm tissolvu l-problema kollox, ikun għam fej parkjaw sura ta' nies, mux ma kullum kien. Imma residents kudat ma jifemiex. Jaħseb li s-sindku jrid il-scooters for promenade. Tifhem? Għandna postijiet oħra, għankun fair. Tasma' ġili, per eżempju, batna ma batni jelom xaħna, għax jien irrid li jonqsu l-scooters minn taslima, ma jistax ikun toħroġ mid-dar scooter, jien nisni r-ruffjax kontant, ta' tajli xogħolok, imma naqbad u nitfaw fil-ġeb. Kienaw ġili rajtom, apposta, nis jitfawhom fin-nofs tal-bankina u jagħmlu ta' biex jieħdu trat jitalaħ Facebook, rajtom bajnejja, issir. Ma ftit dawk. Imma ġili insertajt scooters f'nofs ta' triq ta' f'nofs il-bankina. F'nofs il-bankina ta' tneħ dejġu xi ma tista' staddi bit-tifla jkollok mela ix-xirja f'idejk tibda tiddajda. Ma rajnihom xi żjed. Daka kien ġun. Ijat ġej minn Kwisisana, minn Kwisisana tal-għala reddut. U nara daw l-scooters isom rota. Tod bil-qeda. U kif rajtu? Bat messaċ il-Ministru, Aron Farrugia. U dak iż-żmien naf li kellu jmur holiday, batlu messaċ fejatlu
Għatlu sa żejjed kollu żejjed. Għatlu I'm not going to accept this on the promenade. Għatlu scooter sedinaw. Għatlu mussa neċċetta blebda mod li dawn il-forma ta' roti scooter tod bil-qeda fuqu se jkunu fuq il-promenade. Rispondini, kien jgħat fuq holiday. Emmek napprezzajin meta sinku jitkellem ma' ministru jirrispondi, speċjalment fuq holiday, li hu tagħhom. Li tagħhom. Dik il stess inġabru. Fatti mawx minnhom, Elirent kienu kumpanija Taljana, ġew misqallija mingħajr permess ta' xejn u tefgħu dawn fis-suq. Inġabru. L-scooter taħt l-imliġi għaw. Għandak suppost jiġu ma' liġi tal-highway code ukoll. Fuq inti bi-scooter ma tistax ta' the wrong way. Imma il-highway code ukoll ma tobbligakx li il-vettura tipparkja f'postijiet li huma mhux fuq l-adba tiegħi. Imma l-scooter subbat fil-liġi hemm li tista' edha hemmhekk tista' suq fuq il-promenade u tista' suq fuq bankina meta ħarġu il-liġi transport Malta. L-scooter għandu eċċezzjoni. Sewwa. Li ma taqbilx magħha. Jien qed ngħidlek, jien irid inneħħihom għandha mela ċara, jien ġieli użajtu l-scooter. Mhux fuq il-promenade, side streets. Għax skop tajja tuġani għek badiri mandiċ ċejn, once li tużax sura ta' nis, imma per eżempju ġimma l-oħra, għariddut, 18 il-Taljan, 2 fuq kull scooter, għaddejjin jiserbu bal-korozzi, il-scooter għaddu jintuża to go from A to B. Not just for fun. Dal-aħħar iżdiedu wkoll anke Maltin biex jgħodu jdawru tfal. Fuq il-promenade għaddejjien biex jdawru tfal. Tifhem? Il-ġimgħa d-dieħla għandi laqa mhux jien biss, il-kunsilli u għandna laqa fuq il-scooters u qed nistennew xi żviluppi. Fodi ma xieqx inkompli nitkellem ħafna fuq scooters. L-unika għodda li għandek inti l-media qed ninnu. I don't want them on the promenade. Li qed jidnaħseb dwar jiena moħħi magħmul b'ċertu mod li meta nibda nisma' problemi ngħid ma s-soluzzjoni minn fejn. U inti bħalissa għandek naqgħad problema operational fejn inti għandek daw setta problemi, għandek ix-xewqa li tissortihom, però m'għandekx m'hemmx l-infrastruttura madwarek biex tgħinek. U jisu l-unika mod li tista' tagħmel tista' tinfluwenza dawn il-problemi tiegħek huwa billi tagħmel billi tkun parteċipi fil-medja u billi turi l-problemi x'inhuma ħalli titfa' pressjoni fuq l-awtoritajiet biex l-awtoritajiet jirreaġixxu. Għajr dik l-għodda ma tantx qed nara li għandek għodot oħrajn. Biex nkunferru wkoll, meta naħħu dawn scooters, Transport Malta bdew jagħmlu enforcement. Imma il-Transport Malta mhumiex obbligati lejk. Jagħmluha jekk iridu. Imma badu kienet jiġu jwafqu minn it-tnejn fuq xulxin, u tnejn mhux fuq xulxin, tnejn fuq l-scooter, għaddejn wrong way. Min m'għandux liċenzja? Inti taf li tikollok liċenzja? Biex issuq l-scooter? Mela. Il-motorized scooter qed nassumi. Inti tikollok liċenzja. Kellix idea. Il-liċenzja. Imma mhux jista' jkollu l-oral biss. Diskollok x'inhu? Titla mhux il-driving test, kif kollok oral, vodiri. Inti li tkun taf il-highway code. Code. Inti kollok liċenzja tiegħu. Jien kemm il-darba waqaft. How old are you? 16. Kif qed jisuqu? Inti l-ewwel darba tużaħ, trid tagħti l-liċenzja. U jgħidilhom, your mother or your father license to use? How do you know? Because I know. Huma jużaw liċenzja tommhom jew ta' missierhom. Illum il-ġurnata kulħadd bil-credit card u xajdulu. Jiena meta kelli mal-Volt għatlu. Trid tiġi, meta inti tiskenja biex tibda, l ma jagħmillek qabel ma jibda jgħaddi l-ħin
artika blajta jina, sanajdlek xieġrali bl-scooter, jitjara l-ek witċek u jara li witċek jaqbel ma l-licenzja li reġistrajt. U naħol abbużi ta' ħafna tfal li jużawhom. Tifhem? U li jipparkjaw fuq il-bankini li tilqom f'HG. Dik hemm xi obbligu? Le, inti issa għalhekk rridu nagħmlu designated areas u għandna l-esti, imma waqajna naqra lura ta' Sliema minna għax kelli l-biċċa xogħol tal-promenade. Għax jien ma rridux fuq il-promenade, kif qed ngħidlek, jekk nagħmel il-kaxxi, il-resident jgħidlek, inti bis-serjetà tgħidhom mhux fil-promenade għamilthom il-kaxxi. U qed ngħidha pubblikament issa, sakemm jitnaħu fil-promenade, aħjar ikun hemm il-kaxxa fejn jipparkjawhom u jkunu sew mhux jiġru ma' kullum kien. U se jkun hemm ukoll fuq il-bankini, fejn bankina wiesa. Il-proponejt ukoll tiddibedel il-liġi mela għandna fejn ta' Sliema għandek garaxxaw, għandek it-triq din, għandek garaxxaw u hawnhekk jipparkjaw il-karozza. Biex toħroġ ma tistax bil-karozza għax irid ikollok ċertu distanza. Allora titneħħa l-karozza jiġi double yellow line. Jien ma rridx neħħi parkings. Mela, along the pavement jista' jgħoddu scooters ma' xulxin. Il-liġi ma tikx li tagħmlu along the curb, ti tagħmlu 45, ti tibdel il-liġi. Ara ma sax nagħmel jien, ti tidħol Transport Malta biex tibdel il-liġi l-scooter jista' joqgħod along the curb, mhux 45. Tifhem? Hemm ċertu postijiet fil-kartier. Allura ti tagħmel ċertu parkings li hemmhekk along the curb u no way mhux se nlaqqas l-ebda parking biex jiġu għall-scooters. U bata tara fuq social media, ħarra xarru kaza, għaw sit scooters fil-parking tal-karozza. U barbin, għabes jgħidlom dakċa, xifisser sit karozzi. Daħħa vera. Ġiġi, sit karozzi. Le, jiena nara tajba li kunem parking bej wahda u fija kollok per eżempju 8 scooters, per eżempju, naħseb li xaxa tajba jena. Imma għalek etnaj biex ma naħlux spazju tal-parking għal-karozzi, feja mid-WL u dim garax, jiġu għemmek. ċertu kantonieri jistaw jiġu. Feja għandek nara bankina nara wiesa, per eżempju kwissisana, parti minnom. Pero inti xorta tħoss li 900 scooter ħafna? Le, jena għandu jisir xi ħaġa u jiġu limitati l-ammont ta' scooters. L-ammont ta' scooters jekk għandu kolom xi 5,000 u xi ħaġa. Iduru mal-pajjiż. Mal-pajjiż. Għandha tinżel għal 2000. Dika xi ħaġa biex tkun kontrollabbli. Kontrollabbli. U ħaġa oħra. Billej, il-periklu fihom. Ħadarba fil-festa ta' San Ġiljan, kont għaddi ta' Sliema, u tlaqqa ta' nara fada xarġa San Ġiljan. Tara dawn il-nis, xajaqaw ma jaqawx, fis-sakra jisuqu l-scooters. Dik mux illegali nimmaġina? Illegali, imma xed jisir fuqa. Suppost fil-liġi, id kollok il-high visibility vest. Billej? Qed jkun hemm. Jintlabtom li tkun bil-helmet. X'vordi jiena bil-motur, itilbes il-helmet bil-fors, għaddi motur għanqas, u scooter bla helmet. Mela bil-motur nibżaw l-inwelġaw, bil-scooter le. U meta tkellimt għandu jiġi obbligatorju bil-helmet, ma tistax. Għaxek jaqa xaħad biha, taf tikkrekkja. Il-moturi tal-kiri. Mux bil-helmet, l-istess helmet jużaw. Mela, tlaqna?